Il-Maġistrat Lenart Karwana ċaħat milli rikuża rruħu mill-każ dwar il-konċessjoni tal-istarijiet wara l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella li damet 4 snin u nofs biex tlestiet. Dan kif it-tnejn bdiet mill-ġdid il-kawża kontra Chris Fern, Edward Cicluna u għatta persuni oħrajn brabta mal-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella. Din bdiet mill-ġdid wara l-ewwel seduta ġiet annullata għax wieħed mill-akkużati ma kienx innotifikat kif suppost. Fil-bidu ta' seduta intqal li ftit tal-jiem ilu daħal rikors għannom ta' DF Advocates. Sar l-eżami fil-konfront ta' Giancarlo Farrugia kien iddegwara u kif indegwara li baqgħu sikta li jfisser li qed iwieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom. Il-prosekuzzjoni ippreżentat dokumenti marbuta ma' dawn l-akkużi. L-avukat difensur Franco De Bono il-menta li ħadd ma kien jaf minn fejn ġew daw id-dokumenti u issa li se jitlob investigazzjoni jekk il-prosekuzzjoni ma tindikax minn fejn ġabet id-dokumenti. L-avukati difensuri sostnew li huma għadhom ma nataw xejn minn dak li joħroġ mill-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella. L-avukati kollha tad-difiża sostnew li l-Maġistrat ma kellux jilqa' it-talba tal-prosekuzzjoni u talbu għar-rikuża l-Maġistrat Lenart Karwana. Bl-avukati jgħidu li l-qorti għandha tisma' is-sottomissjonijiet tal-akkużati kollha. Argumentaw ukoll li meta 16 l-akkużati tresqu kollha f'daqqa flimkien dawn kollha għandhom id-dritt li jkollhom difiża adekwata. Fost oħrajn intqal li l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella għadha laqqas biss ġiet esebita. Wara li sospenda il-kawża għal xi ħin, il-Maġistrat Karwana ma laqax it-talba tad-difiża, rimarka li hu dejjem ħalla l-avukat tad-difiża jagħmlu il-punti tagħhom. F'din is-seduta xehed il-Kummissarju tat-Taxxa Joe Karwana li meta mistoqsi jekk għamilx investigazzjoni dwar xi persuna akkużata qal li dik mhux responsabilità tiegħu. F'xhieda oħra, ir-Reġistratur tal-Qorti Franklin Calleja semma li bħalissa qed isiru l-kopji tad-dokumenti li hemm fi 78 kaxxa li ħorġu mill-inkjesta tal-Maġistrat Vella. Is-Supretendent Reni Stivala xehed li xogħlu kien li jġib dak li titlob il-Maġistrat Gabriella Vella iżda qatt ma investiga id-dokumenti li sabu fit-tfittxijiet.